Skomdi, ħafna minnhom jaħarbu oħrajn spiċċaw bl-aklim kien dan il-mod li bieħ ġixxew il-Ministri u Segretarji Parlamentari ta' Roberta Bela meta faċċajnihom b'dak li ġi żvelat mill-Malta Today u ċett bejn Castaldi Paris u Jorgen Fenech kif ħadd mill-membri tal-Kabinett ma kkundanna l-qrubija li kien hemm bejn dawn it-tnejn. X'tikkumentaw dwar iċ-ċett ta' Jorgen Fenech u ma' Castaldi Paris? Jina nikkommenta fuq il-ħidma kbira ta' dan il-gvern, inkluż il-proġett li sejħu. Fuq Castaldi Paris, dajt. Grazzi ħafna. Tikkondannhom iċ-ċett ta' Castaldi Paris ma' Jorgen Fenech? U stess qalli kienet suppitaġni. Ciao. Tikkondannhom iċ-ċett ta' Castaldi Paris? Iċ-ċett ta' Castaldi Paris tikkondannhom. Ma konx tafhom. U stess qalli suppitaġni. Kellmu lilhom. U stess qalli suppitaġni. Mela imxi kif qalu. Iċ-ċett ta' Castaldi Paris li huma? Ma tafx li huma ma' Jorgen Fenech. Li huma? Ma tafx li huma. Tikkondanna iċ-ċett ta' Castaldi Paris. Ma rajtomx għax bihom tekja. Kif jiġdu il-filmati miġbuda minn Net News qabel il-laqa tal-kabinet f'taqali, dell-aħħar storja kompli titfa' pressjoni fuq il-gvern ta' Roberta Bela u minn fhom il-Ministri ebda kundanna l dak li ġi żvelat fatt li faħkar kif l-istess membri tal-kabinet iddefendew ukoll id-Deputat Rozjenku Tajjar u baqgħu joħorġuhom anki għal Edward Żammit Lewis.